Fit-tmiem il-ġimgħa li ġej, Iċ-Ċittadella se tinbidel f'sala ċinematografika għat-tielet edizzjoni tal-Gozo Film Festival. Mifrux fuq perjodu ta' 3 ijiem se jintwerew wieħed u erbgħin film qasir li 9 minnhom huma produzzjonijiet Maltin u għawċin. Waqt it-tnedija tat-tielet edizzjoni tal-Gozo Film Festival, id-direttur tal-festival Federico Cini semma kif ir-repertorju tal-films ivarjaw għal gosti ta' kulħadd. Qal li l-films jolqtu kull ġenerazzjoni. Fosthom ukoll films għat-tfal bl-isem Vicky the Mighty Viking li parti minnu nħadem f'Malta. This year we will be showing 3 feature movies which are connected to the Maltese island. We're going to have one of the largest Maltese productions, which is Limestone Cowboy, as well as a glimpse from the past, a movie filmed in 1971 with Michael Caine, which was filmed in the Maltese islands, Malta and Gozo. Il-bastjon ta' San Ġwan fiċ-Ċittadella se jkun attrazzjoni li fih se jintwerew il-films ewlenin. Din is-sena din l-attività se tespandi l-barra mill-ħitan ta' Ċittadella u parti minna se ssir fil-Kunvent tal-Patrijiet tal-Kapuċċini. Il-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana tkellmet kif dawn l-attivitajiet huma mezz ta' kif il-Maltin u l-għawċin jaraw il-gżira ta' ftit inqas minn 70 km kwadru fuq il-Niżar l-Abjad. Eventi attività illi permezz tagħha wkoll jintwerew films antiki li kienu wkoll saru jew parti minnhom tkun saret ġewwa Għawdex u allura qed naraw il-Għawdex ukoll fiċ-ċinema. Apparti li se jintwerew il-films, se jkun hemm sessjonijiet ta' taħriġ għat-tfal biex jitalmu dwar il-produzzjoni tal-films u x-xogħol għat-televiżjoni. Il-Ministru għal-Għawdex żiedet tgħid li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet biex jattiraw aktar produzzjonijiet lejn Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.